nisabu fl-arrival tal-Aeroport Internazzjonali ta' Malta l-għada li t-Tim Nazzjonali Malta tal-Futbol jitlef l-loba mill-Grupp F ta' kwalifikazzjoni l-Euro 2012 kontra Georgia. Malta tilab l-loba ferm tajba, specialment fil-lat defensiv, iżda fl-axar momenti tal-loba taqla l-gol deċiżiv li bija titlef din il-loba. Naraw x'inhu mal-kummenti tal-players tal-kontinġent Malti. X'inhu mal-kummenti tiegħek l-għada ta' din il-loba kontra Georgia? Le, konna dizappuntati ħafna bil-rezultat, bil-prestazzjoni żgur ħadd ma kien dizappuntat, però li tmur hemmhekk u titlef u tiġi bidejk vojta hija xi ħaġa kera ovvjament, però nħarsu quddiem u naraw l-logħba li jmiss. Le, ovvjament dizappuntati ħafna bir-riżultat, naħseb kienet wirja sodisfaċenti ħafna u konna sfortunati ovvjament li qlajna. Il-gow fl-axar ħinijiet meta l-ħin kien prattikament skada. 92 minuta. Ekku, le, kif diġà għedtu diżappuntati ħafna, meta toqgħod iskollox naħseb ferħanin bil-wirja u kontenti għax ma kellhom xi azzjonijiet mur nexxilna naħseb ma rnexxilniex għax aħna provajna ovvjament nieħdu l-punti, però konna sfortunati u fl-axar minuta lajna l-gow. Andrew Cohen, player indispensabli għat-Tim Nazzjonali Malti, f'kola l-Hibernian, x'inhuma reazzjonijiet tiegħek l-għada ta' din il-logħba kontra Georgia? Minn ċerti punti disappuntanti għax biex miegħu huwa li logħba kbira fil-fażi difensiva għax naħseb jien anke skemm ħolqu maħluqna aħna forsi. Le, difensiva minn naħa ta' Malta, jiġifieri. Għax huma kellhom ħafna possession tal-ballun, jiġifieri possession fuq wara u jekk u ħafna crosses imma aħna ħloqna ġifiri chances ta' one against one mal goaler u jekk naħseb illi bil-mod il-mod għedin nimxu fuq il-passi tajbin jena u dejjem il-loba l-oħra għedin marru aħjar. Justin, t-ritorna wara injury li kellek fidejk, wara numru tal-obiet, terġa jkollok prestazzjoni mill-aqwa, fl-opinjoni tijaj wet mill-aqwa players li kont il-bira, ma' Team Nazzjonali Malti, x'inhu mal-kummenti tijak l-għada ta' din il-lob. FM, kif jien nista' nitkellem fi sħabi kulħadd huwa dawnu għax lifna fl-aħħar tajt sekondi. Però prestazzjoni hemm kienet, naħseb tajna il-massimu li stajna. Ovvjament tkun delus tagħmel dak ix-xogħol kollu taqla gow fl-aħħar, però issa looking forward logħba tal-Kroazja, kien minu sħabi. U fisem it-tim nista' ngħidlek li nittrenjaw iktar disċiplina, kif rajt konna taktikament kif suppost, u ovvjament. Speċjalment fid-difens kienet l-aħjar. Bħala gol jien ħossni kom nilgħab bid-difens quddiem anke armit fida mejn xogħlu. Kulħadd jiġifieri ma nistgħux nefqgħu u nappella l-poplu Marti jibqa' jappoġġjani kif dejjem għamel u nemmen li f'dar grupp nġibu punti għax naħseb tajbin daqshom. Imni labna away, labna f'pitch kif ġiat li mhix kundizzjoni tajba. Però ovvjament ir-riżultat ma ġiex. Taħseb li ħanġibu punti ma jkemm minn dal il-grupp, hemm timijiet bħala kwotati mhux daqshekk iktar minna ħafna. Taħseb li għandna nġibu punti? Emess l-logħba kontra l-Kroazja wej, kif taħseb l-ħek? L-lumma ġurnata l-ebda tim madu kwotat, mux kwotat, fimni l-lum kullħat għat jamel l-improvements tijaw, għem nħdum il-ġorġa għat jamel improvements gbar, daw fil-passat kienu bħalna jek muxar minna, u diri, aħna ovvjament nilabu loba, nkonċentraw loba u niprofaw nġibu rizultat. Però dik li tinkwetar ja Michael, naraw per esempio l-birħa l-Estonja, fil-1993 irbħulhom diskortat nejbwieħed, irbla jirbħu away kontra s-Serbja. Però mill-lider Malta ma nistgħux nagħmlu improvement fir-riżultati. Prestazzjonijiet hija ma' riżultati nibqgħu dejjem ma nġibux punti. Fimni dej xini logħba 90 minuta, kif diġà għad, aħna dejjem nagħtu 100%, nipprovaw nġibu riżultat, però ġieli anke l-fortuna ma tkunx fuq naħa tagħna.